Jiltaqgħu xil-5 tas-Sibt filgħodu biex ikomplu x-xogħol marbut mal-ġimgħa mqazza. Wara li d-Damask tal-Knisja diġà kien armat il-ġimgħa stess waqt il-purċissjoni, is-Sibt filgħodu tkompla ż-żarmar fil-Knisja tal-Parroċċa ta' San Ġorġ Martri f'Ħalqormi. Lis-Sagristan Adrian Vella staqsejnieh x'involvi dan ix-xogħol u min iwettqu. Ndaħlu l-vari f'posthom, nagħlquhom fil-vetrini tagħhom. Għalma qed mbagħad mal-vari jkun hawn ħafna aktar affarijiet bħal huma bsaten, bradelli li dawk ukoll iridu jiġu postjati kollha llum. Fl-assekku mbagħad ikellek ħafna xogħol ta' emblemi u affarijiet li ġorru f'idejhom il-bira fil-proċessjoni. Ħaġa tajba li rrid ngħid ukoll li r-reffiqa li refgħu il-bieraħ dalgħodu jbakkru kmieni biex jiġu jgħinuni ħalli kemm jista' jkun malajr. Kellna kollox postu sikur ħalli s-sena d-dieħla nerġgħu nsibuhom kif ħallejnihom din is-sena. Wara li jiżżarma kollox u jkun aċċertat li kollox huwa sigur, jitpoġġew il-bankijiet f'posthom u jibdew il-preparamenti għal funzjoni ta' Sibtilejt u l-Irxoxt. Hawnhekk il-proċessjoni tieħu sehem fiha 5 fratellanzi li kollha għandhom l-armar tagħhom, għal pereżempju standarti, lanterni, slaleb, dawk kollha jridu jerġgħu ntramaw għal għada. Ħalli għadha nkunu preparati wkoll għall-festa ta' Kristu Ġost. Tkellimna ma' Joseph Grima li għal dawn l-aħħar 35-40 sena involontarjament f'din il-parroċċa matul is-sena kollha. Staqsejnieh x'jimbuttah biex jagħmel dan. Dik tkun ġa demmek, jien demmi jibda noqmos kien biex niġijaw għax kun dilettant. Kont nafu fil-vari, daqqa ġi San Ġorġ, daqqa ġiet San Franġez, daqqa ġiet id-Diluri, u daqqa għax konna nagħmlu ħafna festijaw. Ma stajniex ukoll ma ninnutawx li żar fost il-volontiera, Sven Demikoli ta' 9 snin, li wara li libes fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira bakkar flimkien man nannu biex jiġi jagħti daqqatit fil-Knisja wkoll. Noqgħod ngħinhom biex nieħu gost. Pereżempju daw nerfaħħomlhom dawk tas-soldati l-SPQR insommalhom biex jagħmluhom hekk. Dawn il-volontiera li jlaħqu mal-50 ruħ huma il-mutur li jwassal biex dawn it-tradizzjonijiet jinżammu ħajjin. Il-knejjes f'Malta kollha kieku mhux volontiera xejn ma jsir. Nirringrazzjahom minn qalbi għax-xogħol kollu li jagħmlu matul is-sena.